allegat tiegħu permezz tal-kuluri u dwal, l-unur għal-wirt artistiku imurant, Pawlu Camilleri Kawki. Fisem il-Kunsill Malti għall-Arti nilqgħukom għal din it-taħdita flimkien ma' Pawlu Camilleri Kawki, ir-rebbieħ tal-onur għall-wirt artistiku fl-edizzjoni ta' Premju għall-Arti 2025. Insellimlek, Pawl. Insellimlek kulħadd. Nibdew minn x'fisser għalik li kont ir-rebbieħ ta' dan l-onur għall-wirt artistiku. Huwa sodisfazzjon kbir għalija, għaliex fl-età li għandi llum għall-Karċatalla. Sewa, insertaw viċin ħafna mal-Berdej ukoll, għaliex fit-2 ta' Diċembru, ġifieri issa hemm jumejn ilu kelli l-Berdej, sewa 85, sewa u speċi huwa rikonoxximent napprezza ħafna, għaliex ħafna drabi għalkemm ma tistennihomx, imma kulħadd jieħu pjaċir, kulħadd taddebbu l-laħam meta jkollu xi onorifiċenza, jieħu pjaċir biha. Huwa sodisfazzjon tax-xogħol li jkun għamel. Għax matul ħajtu jkun għadda ma' ħafna affarijiet, ħafna ups and downs, iktar downs. Allura meta tingħata xi ħaġa huwa veru apprezzament. Jindur daqsxejn l-intervisti tiegħek li għamilt tul is-snin. U darba inti spjegajt li l-arti jew artist biex tpinġi huwa qatt ta' ferħ. Tista' tispjega ħieli di? Eżatt, għaliex l-arti assaġġ li hija vasta in ġenerali huwa il-mod tal-bniedem kif jinterpreta ruħu. Sewa, issa l-iktar ħaġa li l-ħajja għaddejja normali ta' kuljum, imma mbagħad għandu dik xi ħaġa li qiegħda torbtu. Fil-każ tiegħi li għext minnha, mhux sempliċement ġast hobby, ġast biex nieħu pjaċir biss u xafina, għexta. Allura hemmhekk għandek it-terapija barra li hija l-lingwa li jitkellem biha kulħadd, l-arti u kull artist min jisprimi ruħu bil-mużika, bil-pittura, minn bil-skultura, minn bil-kidba, ġifieri hemm ħafna sewwa. Però il-pittura fil-każ tiegħi li twelid biha u baqa' ġa fiha. Għax jiena missieri statwarju, skultur sewwa. Allura awtomatikament inti li għandek id-demm għext fija, trabbejt fija, kopli fija, allura hija ħajtek. Sewa, huwa il-ferħ li inti qed tesprimi fuq it-tila, fuq il-karta, fuq ix-xtafir. Huwa l-espressjoni tiegħek, inti qed tpoġġi lilek innifsek viżwalment fuq il-karti. Interessanti, u semmejt l-udjenza mbagħad wara li x-xogħol jkun lest f'intervista oħra inti għadt ukoll li hemm mbagħad kif ix-xogħol ikun lest u jiġi espost lill-pubbliku, tibda l-konverzazzjoni ma' min qed jarah. Eżatt, għaliex, pereżempju jiena ħafna jafuni iktar fuq is-sagru. Sewwa ħalli jiena astratt kont bdejt modern ħafna. Però matul iż-żmien rajt li x'intiġi hawnhekk dan jiġrilek bħalma jiġrilek il-kulleġġ. Konna marru l-kulleġġ, sewwa toħroġ b'ħafna dijat, b'ħafna forħa tagħmel hekk tagħmel ħadem, imbagħad issib ruħek mal-wiet u jkollok timxi mal-wiet. Dana min jismana ħafna teachers naħseb li jirraġunaw bħalma qed nirraġuna jien bħalissa jkollok ħafna vibrazzjoni hekk imbagħad dak. Issa, meta l-arti speċjalment anke fuq is-sagru, sewwa inti qiegħed forma ta' gwida bejn il-ħallieq li tak it-talent li qed jgħinek u x'naf jiena u inti qed tgħin ruħek biex Alla jgħinek, sewwa inti qed tkun ta' medjatur bejn min qed iħares lejn ix-xogħol. Allura għandek dik ir-responsabilità. Mhux qed tpinġi bħala hobby għalik ħadd pjaċir u x'naf jgħid dak nista' nagħmlu jiena stess ukoll li jekk inaqbad niskeċċja idea u skeċċajta jiena għalija huwa diġà lest. Għalkemm qed naraħ lest, ma huwa skeċċu għaliex il-feeling li għandi ġa fija ħassejta u ħriġta.
Però meta jiena mbagħad se ninterpqaw kif ngħidu aħna, se nkompli ma' ħadd ieħor, irrid il-ħadd ieħor jifhimha, jien irrid intih dik xi ħaġa li jkompli jifhimha. Sewwa tidħol iktar fix-xogħol, tidħol iktar fid-dettall u tasal sa fejn għandek tasal, għax inti semmek kapaċi tagħmel. Jiena pereżempju hawn oħrajn jgħidulek xi dirlek u x'taf prosit tajjeb. Imma jista' jkun aħjar, jista' jkun aħjar. Imma inti titkompli tistudja, tkompli titgħallem biex tagħmlu aħjar. Issa fil-każ tiegħek bħala artist li inti qed tinterpreta ruħek is-suġġett li jkollok u x'naf jiena, sewwa inti se tagħmel li taf. Għalik personali mod, meta inti qed taħdem għal ħadd ieħor għall-pubbliku, trid tkompli jekk tkun kapaċi tagħti iktar sewwa biex tiftijem aħjar. Ara li nimmaġina wkoll, ma nafx hekk dilemma di għall-artisti u forsi tgħidilna inti fl-esperjenzi tiegħek li inti għandek ħafna drabi għandek il-kummissjoni li ġifieri qed nitkellmu hawnhekk qegħdin fil-Bażilika tal-Arb. Xi ħadd ġie ma nafx min il-kappellan, ma nafx min ġie. Ġew nisimgħu għallek isma' aħna nixtiequ hekk. Sewwa. Ma nimmaġinax li qatt jew jista' jkun għajdli inti ġie xi ħadd qal Pawlu fidejk għamel li trid. Ġieli ġraw daw. Speċjalment meta titkellmu fuq knejjes? Fuq knejjes le. Fuq knejjes ma tantx isiba. Illa għaliex hija magna, komposta minn ħafna affarijiet. Illi dana meta kappellan, arċipriet, xi ħadd ħajjagħmel biċċa xogħol li hija pubblika mhix id-dar tiegħu sewwa, se jikkonsulta għax dan mhux waħdu għandu l-presbiterju miegħu, għandu l-kumitat miegħu, għandu l-Kristafjena. Huma jaslu għal ħafna homework u ħafna deċiżjoni qabel ma jiġu jkellmu lilek. Anke mbagħad kif jażluk ukoll. Sewwa u tintażel inti u awtomatikament dak. Fil-każ tal-Arti Sagra, inti tiġi avviċinat, però mbagħad inti trid il-kappellan irid jirrappreżenta rikors il-Kurja, il-Kummissjoni tal-Arti Sagra, fejn jippreżenta il-ħsieb tal-parroċċa, jippreżenta l-abbozz u jippreżenta stima pressappoco. Għax l-istima orajt kollu sewa naqbel ma ħadd tagħti pressappoco x'tafien. Però ma tistax tkun għax dan ix inti se tagħmel ix-xogħol ma tafx ma xiex ħadd iltaqa'. U għaltru tarħaw nisfel, u għaltru tarħaw fuq. Sewwa u anke fuq ma xiex ħadd iltaqa'. Sewwa allura ma tistax tkun għax ħafna drabi iktar ix-xogħol imexxejk milli inti tmexxi x-xogħol. Tipprogrammah kollu sewwa imma ħafna drabi imexxik ix-xogħol stess. Imbagħad minn hemmhekk mill-Kummissjoni jiġi diskuss il-bozzett, jaraw jaqbilx ma jaqbilx u jagħtu l-opinjonijiet tagħhom eċċetera u x'naf jiena. Hemm xi wħud illi sabu kollox plain sailing. Hemm oħrajn illi ma nafx x'inhi r-raġuni illi jista' jinbidel tajjeb is-suġġett però għandu bżonn jinbidel eċċetera eċċetera. L-artist jerġa' jbiddel l-idea skont huma. Jerġa' dak jista' forsi bat-tieni darba ma ftemniex għax issa x'ilkun ir-raġuni tagħhom ma nafx. Li naf żgur huwa li l-artist toqtollu il-ħeġġa li jkollu. Għax jirripeti l-suġġett daqqa ħaġa u daqqa oħra u taf jendu jerġa' jirripeti. Allura imbagħad speċi isek taqtalu qalbu. Hemm dak huma każijiet biex sewwa, imma li għaddejt minnhom daw mingħajr għaddejt minnhom. il-ħajja ta' artist kummissjoni. Però imma bħalma jgħidu li jkun qed imexxi Alla. Ma ħajħasru ħadd. Illa għaliex u hemm is-sabiħ tagħha wkoll. Illa għaliex inti aktar ma ssib ċerti diffikultajiet, iktar se tiċċallenġja. Iktar se tħoss dak iċ-challenge u x'taf jiena u se toħroġ b'xogħol kważi aħjar. Għax imbagħad, pereżempju ġelli sibt isma' membru minn abbozzi dan tajjeb, dan jibdlu. Tieħu opinjoni ta' persuna oħra fl-istess bord, dan tajjeb, dan jibdlu. Jkun bil-kontra. Issib il-kappellan ngħidu fuq li ma lini ħanimxu, jgħidlek isma' Pawla. Ara, naħsbu l-aħjar x'in ħajjidher ix-xogħol ħadd ma jkun jaf x'qalulna ma qalulniex. Nimxu nieħdu l-ideat li għandhom huma. Però noqgħdu attent għax jekk toħroġ sabiħa ħadd ma ħajgħid xejn.
Pero toħroġ ħażina ħallaqtuha u minni laqqata l-iktar l-artist. Għax l-artist ix-xogħol tiegħu li se jidher. Ġifieri dawn huma challenges u diffikultajiet li ltaqa' magħhom l-artist. Ma fil-verità ħanajdlek, qed nisimgħek titkellem u isu ma jiġix f'moħħok kemm jistgħu jkunu ikkomplikati u diffikultużi it-toroq li artisti li tieħu speċjalment meta tkun kommissjoni, imma fl-istess ħin imbagħad issa qed naħseb ukoll kemm fil-verità artist irid ikun diplomatiku wkoll u qed niftakar fl-istejjer ta' artisti kbar dak li aħna ngħidulhom masters madwar id-dinja li kienu f'nofs kontroversi eżatt. minħabba l-istil tagħhom. Caravaggio nnifsu bidel l-istil kompletament ta' kif naħarsu lejn. Ħafna minnhom. Per eżempju, kontroversja fuq istess, issib min jgħidlek għax Pawlu weħel mal-barokk. Mentre ma weħelt ma barokk xejn, weħelt ma tradizzjonali. Issa jekk il-barokk u dik it-tradizzjonali l-akademiku biex ngħidu hekk, huwa sabiħ u xtaf kif inti ma tħares lejh. Jerġa', jekk jiena inċertajt all right, daqsxejn ċebi, ħemmur nilbes libsa, il-libsa li tixraq li rrid nilbes jiena ma sammur li waħda riqa jew kellha waħda wiesa ħafna. Jekk jiena kelli knisja stil barokk sewwa, all right, ċertu modernizmu, ċertu l-idea tiegħi huma kollha freski kollha tal-lum għax ma tħallx għal dak x'ngħidu dak id-drammatizzazzjoni żejda li noħloq ħafna affarijiet u sewwa daka immur għas-suġġett nissimplifikah imma mbagħad qed nara fuq ħaġa naturali. Issa dan l-istil naturali beda tkompla u jitkompla. Sewwa jiġifieri kif tarawhom, imma mbagħad issib min jgħidlek għax Pawlu fehmi, jiġifieri din hija kontroversja. Ma jarawx illi Pawlu qed jirrispetta l-opinjonijiet tan-nies għax huwa ħajitkellem għan-nies. Sewwa l-lingwa tiegħu. Biex anke japprezzaw mhux ix-xogħol artistiku biss, imma anke mid-devozzjonali. U mill-parti l-oħra jekk kien għandi knisja tradizzjonali u kapaċi nagħmlu, għaliex m'għandix nagħmlu? Interessanti, il għaliex qed titkellem fuq punt fejn isu l-artist qed ikun fidil lejh innifsu. Le? U mhux qed iċedi forsi għal pressjonijiet tal-movimenti artistiċi li jkunu għaddejjin kontemporani għax sempliċement ma jkunx l-istil tiegħu. Le? Eżatt. Sib ċerti diffikultajiet, però jiena l-grazzja tal-la ma tantx sibt diffikultajiet għax jiena inċertajt nadatta ruħi f'ħafna. Per eżempju, x'inhi tellgħalek exhibition jiena ma tellaħix bl-arti sagra biss, imma jekk tella l-arti sagra sewwa se ntellgħalek kwadru irfinut lest jiġifieri, se ntellgħalek kwadru għal-mod tal-kemm ngħidulu nofs leħja meta għadu skeċċjat. Disinni jkunu kollha differenti qed nuri lili nnifsi kif naħdem u ma naħdimx. Mill-parti l-oħra għandi wkoll imbagħad arti astratta. L-arti astratta jiena dejjem indaħħal dik id-daqsxejn tal-figurattiv fija għax jiena rrid nagħmel ir-rifless sewwa tas-suġġett x'qed naħseb jiena u kif ħaninterpreta fuq it-tira. Tantu veru anke l-astratti li kelli Alla jbierek inbiegħu mill-ewwel. Sewwa xenografija. Xenografija ħelwa, sabiħa, u x'nafija, tgħidli Pawlu llum hawn kwantità ta' ritratti sbieħ u kulħadd veru. Imma meta toħroġ dik xi ħaġa mill-qalb, mill-qalb, mill-moħħ, l-għajnejn u l-id, sewwa ħatoħroġ iktar ħaġa naturali. Imbagħad għandek ċertu xenografija ta' pajjiżna, li pajjiżna huwa sabiħ tant. U x'nafija, ħalli llum inbidel f'ħafna, fejn qabel kien ikollna daw id-daqsxejn tal-għoljiet, dawn tal-postijiet fil-kampanja, għandna x-xemx sabiħa titfalik dak id-dwal, dak id-dellijiet, dak il-kontrasti u x'tafina, illi ma tantx għandek issibu. Allura jiena, meta jiena nagħmilhom kif niftakarhom jiena meta kont għadni żgħir, jew kellha kif setgħu kienu qabel. U iddaħħal dak ir-romantiċiżmu. Hija xi ħaġa li l-artist irid joħroġha, irid jesprimiha, jiġifieri ħaġa komplessa. Ħaniprova nsaqsik l-aħħar mistoqsija f'dak li għandu x'jaqsam l-arti sagra. Rajt ħafna ritratti ta' l-arti tiegħek biex nipprepara ovvjament għal din it-taħdita u laqtitni ħaġa li l-arti sagra dejjem qed tuża wkoll l-immaġni
umana, għaddi li dar-ħsieb, biex tinterpreta permezz tal-uman dak li huwa sagru. Kemm inti bħala Pawlu ispirajt ruħek minn dak li rajt madwarek mill-umanità ta' triq biex tinterpreta dak li hu sagru. ħanajlek, l-ewwel meta inti ħadbin ġewx ta' fiera ħafna drabi tuża modelli sewwa. All right, illum meta jkollok ċertu esperjenza toħloq sewwa. Però meta jkollok modell, sadak, inti mbagħad inti sadattant kull ma qed tieħu inti l-estetika tiegħu. Imma biex inti tiġi għall-espressjoni tal-wiċċ ta' fiera tkun ġo fik. Illi inti tkun blejta barra dak li tkun tħoss minn tant kwadri ta' artisti oħra li kont rajt. Imbagħad xi wħud minnhom jinfluwenzawk. Illi aħna meta inti semmejt il-Kristu, aħna se nġibu qudiem għajnejna dak il-ġuvni sabiħ, xawru mifruq mill-nofs, biċċu mislut sabiħ, u dik il-kisra tal-għajnejn naturali. Mhux isek qed tara bniedem ħatlu ritrattu poġġejtu, bħalma ġilli naraw fuq il-computer dawn blejja u x'taf jenu hekk. Tidher li sbieħ artistikament, imma mbagħad ma dik ċerta softness, dik ċerta spiritualità ġo fihom. Issa, hemm oħrajn illi tarhom illi għandek in-nies fit-triq. Bniedem jiena fl-età li għandi għamilta ma' ħafna nies fil-żożija tiegħi. Mod, imbagħad kont teacher ukoll, allura u kont nagħllem firħula differenti, mentalità differenti, dialett differenti, karatteri differenti, tibda titgħallem tagħmilha magħhom u tibda tistudja ħafna affarijiet. Dawk anke nies li huma pereżempju ta' ċerta kwalità, ta' ċertu standard, u x'taf jirraġunaw mod. Meta inti mbagħad tiltaqa' ma' the man in the street biex nuża din l-espressjoni, l-bniedem naturali sewwa tara iktar ċerta imħabba, ċerta iktar naturalezza, iktar familjarità, illi inti l-ispiritwalità qed tibbilanċja, qed imħalta u tibda tħoss fejn hemm is-serjetà tal-persuna. U jekk tinterpreta tista' tinterpreta fil-kwadri tiegħek. Dak kien il-punt li għalija jien meta jsir dan il-proċess le, u mbagħad qed tagħmel dik l-arti sagra aċċessibbli għal kulħadd għaliex the man in the street jista' jara lilu nnifsu f'dak il-kwadru. U lilek Fiżikament aħna qegħdin hawnhekk qed inħarsin inti l-scaffolding biex titlam fuq. Le, għatti kalkulajt kemm il-sena għamilt fuq l-scaffolding. Spinġi. Jiena ma nafx imma dari jgħid kemm dobt mill-bi biex impinġirka. Dan tittar li dak meta pinġejt, dan jiena pinġejt. Dejt mill-late 60s. Kelli 70s kollha, 80s, il-90s u għal-grazza tal-għaddi sejjer. Sewa, pero mux il-kbir issa, sewa, imma dika li nesprimi ruħi fuq il-kanvas u hekk għaddi għalla jibek tantu veru issa jekk il-bambedirit tibqaw ħajjin fil-festi tal-għajt li ġej, senta l-esibizzjoni oħra, xina alternate, inta l-esibizzjoni. U ħafna espressjonijiet għalli nieħu pieċi nagħmilhom għax mhux ikkommissjonat. Min jordali tal-suġġett, min jordali għal-kem, per eżempju, nsemmi il-natività. Għamilt kwantità ta' nativitajiet, pero ma siblix waħda bħall-oħra. Jixxibħu iva, imma l-istess le. Dika, mbagħad meta niġu għadda xogħlijiet, jiena id-diffikultajiet li kien li kolli speċjalment l-scaffolding. Ma kienx ikun l-scaffolding li għandna llum, Alla jbierek speċjalment din il-kopla li qegħdin taħta l-iktar waħda biex ngħiduk li qiegħda l-qalbi. Għal raġuni mhux għax l-oħrajn, imma l-oħrajn kienu iktar faċli li naħdimhom għax ħafna mill-kopli li ħdimt huma maqsumin fit-8 bil-ribs aw bil-kustidji. Sewwa għandek il-panew, eċċer. Meta inti tista' tippreparaħ id-dar u taħdmu. Fil-każ ta' din kienet sħiħa. U rrid noħroġ suġġett meta dina kienet saret competition.
għal din sar konkors, insomma, u fil-fatt ma konx ħanidħol għalih u ngħidha fil-qasir illi jiena ma dħalx, dak imbagħad kien hemm xi saċerdot tkellem ma' missieri, għallu għallu qed ipinġi ħafna knies Malta, għallu mhux kapaċi jagħmel tagħna, u qed missieri għalli jaħfirlu kif qed rajt ix-xewqa tiegħu hemm, qed ħanagħmel waħd. U kont għaddi noqgħod l-imsida dak iż-żmien. Fil-fatt, studjajt il-Knisja, u għax kont nafa, daka, naf x'fija u ma fijiex, u pinġejt nofsa. Imbagħad għamilt mera nofsa biex xejxen tara sħiħa. Biex ma noqgħodx tieħu dak il-xogħol kollu biex imbagħad b'daqqa ta' penna jgħidulek le, għax dik li jiddispeċi Das il-prattiku. jagħmel daqshekk studju imbagħad b'daqqa ta' penna. Insomma, u iffirmajtu Mancino. Sibt il-Kurrier Malta, battu, eccetera, u safjena, wasal iż-żmien il-Komitat li bħal-Arċipriet ta' dak iż-żmien ma' Sinjur Borġa li jaħfirlu. Rawa, u snafjena, u telew kien hemm disimni differenti. U telew tnejn, dan sabiħ u dan sabiħ. U ma jafux li ma sejdaka. Fil-fatt liħor kien sketch bissek ġenerali. U wieħed mill-membri għal dan minnu għal dan biex tafa disennek biex jitħabbina speċ biex għaddin. Bis kien ma kienx jifhem. Kien bravissimu ħafna, però fil-skola ċemma. U il-chairman għal le, għal dak ta' minn huwa tal-affari tiegħu. Tajjeb. U taraw tnejn. Issa li ma ħjażlu, fetħu l-envelopes biex jaraw minn huma. Wieħed inserta ta' Mario Gaffarorore li pinġa l-Katedral tal-Imdina. U liħor inserta tiegħi, iffirmat Mancino. Imma Mancino tfisser xellugi. Ekku. Ma jien xellugi. Allura ma kdibx. U da, insomma, u imbagħad intasil tiegħi għal ċerti raġunijiet, sintendi l-istima kienet ferm inqasmet tat-Taljan. Aħna hawnhekk sewwa. Bil-parti l-oħra jgħidu li kisma dan ħajku f'pajjiżna, jgħat Malta, bħal-issewe, nistgħu nikkomunikaw iktar, nistgħu nikkomunikaw bil-lingwa, eċċetera, u tafu minn taġġil tiegħu għamilt lila. U ħriġ b'dal proġett li repetejt l-arkitettura li għandija fuq, repetejta fuq. Però ma bat l-scaffolding, trafi tal-ħadit, imbagħad it-twavel. Imma mbagħad biex il-ħaqan magħha, parti fil-nofs isu dak tal-katapult ta' żmien ir-Romani. Dak kif ħaġġu, imma insomma, però irnexxielna, illum ngħid kienet ġennata. Imma kienet iċ-challenge taż-żożija u l-arti, l-imħabba l-arti. Ma jgħidu ħafna artisti fil-fatt li meta naħseb ħarsu lura jgħidu ma nistax nifhem kif kelli l-kuraġġ nidħol għalija jew li wasalt. Kważi kien assess ngħidha, minn ma jagħmilix, għax dana x-xogħol tagħna qiegħed hekk, minn ma jifhimx, kollox faċli għalih. Anke tara kommissjonijiet issa ħantik żmien sa dakinhar. Tin iż-żmien. Ġeri jgħidu li pereżempju ma salmiet nagħmlu ħel kwadru. Jien nagħmillu hekk ngħidu iva, mela le. Idur fuqha, rajt kif ħajamlu wara salmiet ngħidu ma żomm, salima sena. Naħodhom ċerti affarijiet imma mbagħad min jagħmel l-affarijiet jaf xi ġifieri mbagħad isibha diffiċli. Hemm proċessi li ovvjament artisti kollu bżonnu. Ok, semmejt il-missierek ftit ilu, għandi kurzità. Kien ikun kritiku missierek fuq xogħolok, kien jgħidlek u għax ta' fin meta tkun iżaru. Ħares lejn missierek bħala r-role model tiegħek le? U stess kien artist? Ekku, le, ma kienx naħseb li tajtu hard time meta għatlu li se nirriżenja minn teacher. Ok. Illi qabel kien kontent ħafna, kien rani miex il-qoddim, għax anki waqt li kont teacher ħafna bix-xogħlijiet mill-kommissjonijiet tiegħi, grazzi għal dak iż-żminijiet. Illi fil-fatt l-ewwel xogħol kbir alright kont għamilt kwadru Knisja Santa Luċija l-Belt fis-sixties, fil-bidu tas-sixties. Fid-djaraw kommissjonijiet kelli diġà, imma mbagħad niftakar, darba kont qed nagħlem is-CGW u kelli kommissjoni ta' kwadru il-Magħmudija ta' Kristu għall parroċċja ta' San Ġwan, l-imsieraħ, għax hekk insibuh, isewwa,
U dana kien hemm teacher ħabib tiegħi fotografu tajjeb nafin Joe Vassallo għalli jaffrillu dam. U dak iż-żmien l-iskola kienet nispiċċaw f'nofsinhar, imbagħad terġgħu nibdew fis-sagħtejn. Allura hemm between aħna li ma konniex tal-post nibqgħu l-iskola u x'naf jien. Meta dana tallajtu romblu miegħi, dan dilleħ fil-klassi biex joħodlu l-klassi. Ġej l-arċupriet Maċur Dagwara, għalli jaffrillu, kellu xi xogħlijiet ordnati għand missieri u ġej kellemni l-iskola u tabi. U raħim dendel. Għalli dan, għatlu hekk. Għalli isma, għalli għandi żewġ timpani fil-knisja. Għalli tpinċom li? Dak li għad peċiri film li tkun għadek. Għatlu nishtieki, għatlu pero ħanajdlek, għatlu pero meħabba ċerti ċirkostanzi, għatlu marriċ naqot namil id-disin li tumba daqqata penna jgħidu li għalli dak jir responsabli, mux jint. Anyway, komissjonom li ħdimtom sab id-diffikulta, pero għalla jibirek rinexxib. Raw dak ix-xogħol, ħażebbuċ, u avviċinawni biex jiena nibna, bil-kondizzjoni li jekk intoġob ix-xogħol inkomplu jekk le nagħmlu stop. Walla jbierek, tant intoġob ix-xogħol illi hemm tmien kompletti in-navi kollha. Illi ndaħlu ħafna benefatturi kulħadd trid jagħmel waħda. Bit-tali familja, it-tali grupp, it-tali ritjam. Tantu veru l-arċuprieta dak iż-żmien, Maċiru Kakija, il-bambija teħlajnu għadu ħaj, għadu maħna, kien għamil sforz biex waħda minnhom tkun mill-poplu tar-raħal, illa li xsab il-benefatturi. Imbagħad minn hemmhekk ta' bdejt is-Sagrakor, il-Rendi, iż-Żurri. U rrid tidedika aktar ħin. U dik kienet ir-raġuni li waqaft milli tgħallem? Żgur, għax imbagħad jew ħaġa jew oħra. U għaliex għallek missierek allura kif għatlu l-lista tiegħek? Missier ma tax kien jitkellem, però konna nindunaw mill-feeling tiegħu, l-espressi ta' wiċċu. Però imma mbagħad ġara illi fis-70s kont diġà qed naħdem u kont diġà għamilt il-kopla. U x'ħin ġie għax imbagħad minn Malta iddeċidejt li niġi hawnhekk minħabba din u minħabba peress li kelli l-tiċjana żgħira minħabba l-iskola biex ma ntelli fi xi ħaġa oħra iddeċidejna skola antis-Salesiani. U niftakar illi meta kxifna parti minna biex nara x-xogħol kif inhu ġej u mhux ġej hekk, ġibnieh, ġibtu meha u xirrajt jieħu pjaċir. Ħassejtni qed tal-mirja. Imbagħad reġa' ġej meta nkixfet. U tantu veru, imbagħad kienu ikkommissjonaw li wkoll anke x-xewkija. U l-ewwel żewġ kwadri alla volja kien fuq 90 sena, għax u 94. Sewa kellu 93. F'ta 93 sena ġemija x-xewkija, għax għatlu jiena mhux ġej nara għatlu għax ħabbar ix-xewkija npoġġi l-kwadri eċċetera fih. Niġemija hekk ta' walla jbirek bil-bastu, ġie u l-età li kellu dak il-ħiġġa l-knisja qisu Alla jbierek farfett. Dik l-enerġija reġaħa pjaċir ħar il-gost, sapruħu fl-ambjent ta' żmienu. Imbagħad ra x-xogħol tiegħi qed isir, imbagħad naħseb jiena jiġifieri. Qed nisimgħek titħaddet fuq missier, kważi qed ngħid li dak kien l-onur għall-wilt artistiku li ħa missierek li qed tirċevejt inti meta kien jara x-xogħol tiegħek għax huwa inti kont il-wirt tiegħu. Jiena nirringrazzja lill-Ministru Ġerieni sewwa lilkom u hekk sewwa li jorkom toffruli. Però noffrih lill-missieri illi truħim ħadd l-arti. U sentendi l-ommi u l-familja tiegħi. Kont semmur għalija il-familja tiegħi fimni il-paċenzja li ħadet biha l-mara naħseb jiena flok ma qabdiet tidaqqa tarkop u bagħad barra tieħu ħsiebi u tenni wkoll fentista. Le u tfal ukoll sentendi bħal-familja tnejn għandi. Se fejn setgħu ġifieri. Ok, sebejna ħafna lil missierek, ovvjament l-influenza fl-arti qiegħda hemmhekk, la missierek kien artist ukoll, imma jekk ikollok tajt niftakar l-ewwel darba li rrid naqbad pinsell il għaliex kien jipprova jgħidlek missierek, jipprova għamel xi ħaġa, jew għax rid inti tiftakar il-ħsieb u l-għażla kienet tiegħek jew. Ħanajdlek jiena ma' missieri konna nimmodellaw pasturi u affarijiet għandi ħija Alfred li qod il-fgura, l-istess dak koplu fuq l-iskultura. Għandi l-ħija żgħir Michael, għandu t-tifel Adonaj, l-arti baqgħet sejra, sewwa għandna l-Mario fuq l-induratura. Erba' subbien per kollha ħriġna fuq il-dak.
Jiena, ġifir mill jaf kil-missieri peress li kont il-kbir, kement u ġebs nistokjaw, noborx u namlu il-libsu miegħu u hekk, ġifieri dak iż-żmien naħseb isir kien ħa pjaċir xejdlek isma' il-fabbrika sejra sewwa, imma mbagħad kollha sparpaljajna. Għax jiena mbagħad wara żmien l-istudja, ġejt, komplejt miegħu, imbagħad teacher sewwa, għax inbiss ħriġt fuq il-pittura, missieri kien ipinġi wkoll belem. Għalkemm inħossa l-iskultura, tantu veru anke fil-pittura tiegħi, l-istil tiegħi, ċerti kolpi ċerti hekk tinduna li jiena bin skultur. U nipprova nagħmilha wkoll. Iżomm dik l-inħoss sewwa, mhux hemm ċerta morbidezza, ma ċerti affarijiet, ċertu kolpi tal-pinzel iħobb inżommhom sewwa friski daka. Però ma nafx kif iktar influenzajturi fuq il-pittura. Imma jiena naħseb illi meta kont żgħir, ommi li kienet dilettanta anke tal-mużika u kollox, kien bagħtitni nitgħallem il-vjolin. U għand min kont immur, kien jiddisilna il-bitzilla. U iktar ħsiebni fliqet ipinġi milli fliqet nistudja l dak. U ma tantx komplejt il-għaxina xelluk, allura biex indaq il-vjolin biex xelluk ma tantx ħassejtni komdu mhux naf jiena u dak. Insomma. Imma l-influenza mqedu fil-ġenetika familja Darek. Kun hemmhekk, anke kont imur mal-ispiċċa l-iskola, kont imur San George nara l-pittur konti pinġi, eċċetera, u taf kif fil-fatt imbagħad wara jgħat li biex kompli jenni. U dmenti baqa' u għawdex enni kemm seta' ġifieri. Imbagħad Malta komplejt kien hemm pittur Giuseppe Caruana, pittur Professur Giuseppe Briffa, u anke wara mbagħad bħala fuq restawri imma l-iktar u ma Tusebu Zottil. Kollha. Ġifieri dejjem bqajt fuq dik il-linja u ħassejtni iktar. Imbagħad ibdew il-kommissjonijiet, ħaġa naturali, bdejt nimxi u komplejt, ġifieri iktar komplejt speċjalizza qed mela din il-linja tiegħi. Ma għadx inħares lejn l-istatwi, eċċetera. Kien hemm diffikultà wkoll illi jiena ma kellix il-post tiegħi, pereżempju kelli l-istudio kien ma kienx għalkemm huwa kont nużaħħu x'tafien ma kien mikri sewwa. Ma kellix dik il-komdità kollha li fejn sappoġġi l-affarijiet għax għaltu l-pittura, għandek il-materjali t-teknika tal-pittura għalija. U għaltu anke biex tagħmel l-istatwi. Dawk il-ġibsijiet, fejn il-forum, fejn tnixxef, fejn ħaġa ma kellix. Allura ma stajx niġġibet ħafna lejn dik il-linja. Iktar ħassejtni fuq il-pittura. Il-fatt li intawċi u l-mentalità Awċija ma nafxu li artist Awċi tħoss li nitektu l-karriera li kellek sfidi aktar minn artisti oħrajn? Dik dik ħassejta u kważi għadda ħossu anke l-lum. Għalkemm illum alla jbierek l-affarijiet. X'inhuma l-isfidi? L-isfidi l-ewwel anke meta inti għandek fil-bidu u trid titgħallem mhux taf ma kellix skola tal-arti. Trid bil-forzi żel Malta. Tantu veru, ġifieri jien stess 36 sena ilu kont membru f'Komitat tal-Kultura l-Għawdex. Sewwa, u kont issuġġerejt dawn l-affarijiet illi kont batejt minnhom jiena stess u kont nixtieq jiena stess. Pereżempju li kien ikollna skola tal-arti. Illum għandna forsi biex il-viżjoni li kelli jiena, sewwa x'in iktar il-fine arts u tkun iktar x'isem tantu veru, meta kien tħassir u x'naf jiena konna jiena u Harry Holden li kien kap tal-Iskola ta' Malta, tal-Arti ta' Malta, u jiena u Harry Holden tħanna fl-istess ġurnata nagħmlu flimkien ukoll jerġa' sewwa. U anke kien id-direttur tal-edukazzjoni x'ismu Joe Manjon, li kien kap tal-Iskola San Bassjan fejn kont nagħlem jiena. Konna se nagħmlu l-Iskola tal-Arti, eċċetera, x'tafien, però mal xi raġuni x'tafien għall-Ministeru fejn kienu jirraġunaw, eċċetera, l-affarijiet inbidlu u x'tafien. Biż-żmien wara ħafna żmien saret, ma ġejt ikkonsultat, imma ma jimportax. Imma ngħid almenu li lanċaj daka li kien ikollha ċertu monumenti. Monumenti ma jfissirx statwi bil-fors, sewwa anke bini antik. Bħal huwa pereżempju għandek l-akwedott. Jiġi restaurat. Kien hemm ħafna affarijiet. Qed isiru, ma ngħidx li le, imma nixtieq li jsiru affarijiet oħrajn. U dik li aħna għawdi xiridu niddependu bil-fors biex inġibu ċertu materjal, biex inġibu affarijiet, biex nitkellmu. Ħaġa oħra, rridu bil-fors niddependu minn Malta. U barra minn tħossa. Barra minn hekk klejmek qed iġalni nirriflettu wkoll kemm fuq livell
politiku governattiv ukoll l-istrateġija u dak li jiġi implementat u il-viżjoni għal-qoddim biex taċevola l-artisti għal-inqas fejn tista' xina xorta nemmen dejjem nemmen li il-ħajja ta' artist mhix il-ħajja ma nħobbx nużal kelma normali, imma hemm ħafna turbulenzi li artist irid jistenna fil-ħajja artistika tiegħu. Okej, ejja nħarsu l-qoddim. Sewa. 86 u xekkat li. Minwa? 86 85. 5 skur, skużani. Ma importax. Zitlek waħda. Kif kont trid xi ħaġa minnhom ta' nofrilek. Għalli kulli ċans taħdem iktar. Kitt l-esperjenza noħodhom hi. 85 sena. Ħatlu nur għal-wirt artistiku ġifieri għalija din tfisserek jiena ninterpretajk li l-legat tiegħek rikonoxxut. Mhux għas 5 snin li ġejjin għal-dejjem il-għaliex dan huwa onur nazzjonali. Inti meta tħares madwarek u tara artisti oħra le, u l-probabilità li tarhom bajn kritika għax inti artist. Ma stax nimmaġina li se tarhom b'mod ieħor. Imma meta tara artisti ġodda li jridu ikomplu dan il-legat u dan il-wirt tagħna, int x'ikun il-messaġġ tiegħek lejhom? Ħanajdlek jiena l-ewwel nett nixtieq illi meta l-bniedem isir anzjan, dajdu l-kelma anzjan ħareġ bil-pensjoni, l-awtoritajiet mhux issa għax għandi l-ġdid dak iwarbu, nipprova nużah għall-esperjenzi li għandu jgħallem lill-oħrajn, jgħallem l-tawarajja. L-inkompli nista' nieħu minn għandu nieħdu, sewwa, u lil dawn l-artisti l-oħrajn, ġifieri, illum nammirhom għax tara ħafna l-kompjuter tara exhibitions, eċetera, vera daga, illi inħeġġiġu li jkomplu u li jagħmlu mhux iħarsu lejh mill-att ta' xogħol vera li jħobbuh, li jrid joħroġ bil-qalb. U ma jaġilux għalkemm id-dinja qed tiġri u ż-żmien itir u x'naf jiena mhux xogħol tal-aġla. Għax l-arti taħodlok iż-żmien biex inti taħraf tisprimija, trid tistudja, trid tħossha. Sewa trid dik xi ħaġa illi ma taħġilx. Tantu vera anke meta tkun qiegħda tpinġi. Int meta qiegħed taħt stress li trid tagħmlu marbut bid-data, ifhimni, l-artist jaħdem għax ikollu jrid jaħdem, għax irid jgħix. Fil-każ tiegħi l-professjoni kienet irrid ngħix minn hemmhekk. Ma kelli xejn l-ebda inkam la ħaġa oħra u x'naf jiena. Imma l-artist speċi għalkemm jaqbad jaħdem, kif ngħidu irid jgħix minn hemmhekk, imma l-arti għax irid jgħix allura irid jaġġel, imma meta jagħmel dik xi ħaġa bil-mod, ma jkollux dik l-istress fuqha, jew ġietu l-abtit tagħha u qed jaħdem għalhekk jgħidu li taħdem bil-muża, tantu veru tagħmel fuq biċċa xogħol li toħodlok ħafna żmien. U biċċa xogħol tqila li ġietek il-muża tagħha toħroġlok tajba u fi żmien qasir. Jiġifieri m'hemmx għaġla. Nħallu l-għaġla fil-ġemp għax m'għandniex żmien nitilfu. Di tal-għaġla hija riflessjoni interessanti għaliex kif għadt inti d-dinja qiegħda tinbidel, qiegħda ssir ħafna iżjed maġda kull ħin mhux tal-li hekk tal-li t-tibdil huwa dejjem qed iżid il-pass tal-għaġla tiegħu. Eżatt. Dejjem iżjed. Eżatt. U hemm oħra illi aħna fl-arti għax kważi biex ngħidu hekk imbasajda kollox qis nitkellem fuq l-arti sagra għax bħal sagru. Imma l-artist qed ibiddel ħafna idejat tiegħu jiena fil-każ tiegħi. All right, għandna l-Knisja tippatronizza l-arti, eċċetera. Però aħna hawn Malta l-karatteristika sabiħa tagħna hija l-festa wkoll. Sewwa, u l-festi x'qed jagħmlu sbieħ. U x'naf jiena, mhix jixti komposta imbarru l-funzjonijiet tal-Knisja, nitkellmu fuq barra. Għandek dawk id-dekorazzjonijiet fuq barra, ara xew, għandek xuħut minnhom isbaħ minn knejjes. Għax kultant il-Knisja żammet daqsxejn ċenturin biex ngħidu aħna biex ta' parsi ma nkunx mentri fil-fatt l-artist iridu jaraw. L-artist irid joħroġ. Allura ħarġu bħal din anti għalqathom minn inti ħarġu fil-pjazzezz, ħarġu fit-tirqat. Għandek il-planċieri arkamaw sbieħ. Għandna dik ir-rivalità li hija sabiħa, rivalità mhux ta' ġlied, mhux da. Imma wieħed għamel ħaġa li jipprova jagħmel isbaħ minnha. Noqogħdu attenti għax għandna ħafna affarijiet li ġrejna bihom qed nagħmlu ħafna. Imma ara kemm għandek xogħol jisbieħ. Aħna pereżempju niftakar jiena u Salvu Buġejja Alla jaħfrillu li kien disinjatur
tajjeb ħafna. Tajna spinta kbira lid-dekorazzjoni fil-festi. Dawk id-disini ta' bandalori, disin ta' planċiri li għamilhom salvu. Insemmi planċir, ma rrid toffendi l-ħadd fis-sensi ġifieri bħal da, imma wieħed jaħdem naħla jiena u għal-qalbna il-planċir tal-Birgu li daħħalna imbarra l-istruttura tiegħu u l-iskultura fl-jem, daħħalna l-pittura ġo fiha. U daħħalna kwadri differenti li huma konnessi mal-mużika li huma differenti minn xulxin. L-soltu ma ssirx le fuq planċi. Le, soltu ma għamilnihom kwantità ta' bandolori, pavaljuni, u konna nagħmlu dawk il-pitturi sewwa. Illum ngħidu li huwa dnub għar-raġuni għax jintramaw 3 darbiet f'sena. Bil-lejl bin-neda, bix-xemx fil-għodu ma il-ġurnata jitbasktu, stafjen. Ħafna opri tal-art kienu minnhom li huma ta' standard tajbin u jispiċċaw. Grazzi għat-teknoloġija tal-lum, illum x'qed nagħmlu? Nagħmlu l-kwadru żgħir. Illum inbidlu l-affarijiet u qed ikunu konxi. Nagħmlu l-kwadru metru, pereżempju, imbagħad jittieħdu ritratti tiegħu u tiġi blowup kbira fuq il-bandalora. Allura fuq il-bandalora dik l-istess ħaġa, però mhux l-oriġinal. U l-oriġinal jibqa' jinżamm fis-sede tas-soċjetà, fis-sala tal-armar, eċetera, u stafjer, kif fil-fatt għandi xi ħaġa miegħu wkoll hawnhekk, illi mhux impinġu għad-disejn biss li konnessi mas-suġġett, qed impinġu pereżempju dawk li kidbu n-nijiet, li sormastrijiet tal-banda, li taw kontribut ukoll lill-festa Maltija. U hemmhekk f'daqqa waħda din ir-riflessjoni il-komunità Diki, hija parti parti. kemm minn dak li huwa sagru, kemm minn dak li huwa kulturali. Min jagħmel ekseri ta' ċuprieti, jewek li sebħu r-raħal il-knisja ħadu ħsieb, eċetera, ibsieka jixirqilhom. Sewwa taġevolhom, tanurawhom, sewwa mhux imsieka nħadmu u daqshekk. Hekk almenu jibqgħu dak u fl-istess ħin anke għandek il-pittura wkoll kif li inti żejjed bija u fl-istess qed iżżomm onorifiċenza għal dawk li ħadmu qabilna. Biċċa opra tal-arti jew pittura ma nafx. Jew ixini li ispiratek xi ħaġa artistika tul ħajtek jew li messitek u għalfejn. Daqsxejn diffiċli żgħid għax hemm ħafna minnhom li huma dak. Imma binti għax stess jew inkella Bil-fejn trid. hemm ħafna artisti li jimpressjonawni. Hemm ħafna jiena insertajt bniedem illi anke knara faħma sewda insibilha s-sabeħ tagħha. Illi kważi qed tara sewda meta fil-fatt jidħollha kollox barra l-iswed. Jiġifieri l-artisti kollha insibilhom dik xi ħaġa ftit huma dawk. Però l-arti Italjana huwa kollha kemm hija jiġifieri, speċjalment l-arti Italjana għax għandek l-arti ta' fuq u anke għandek l-arti ta' Militani, l-arti t'isfel u hekk jiġifieri. Dana jiena ftit ta' żmien ilu kont ingħatajt onorifiċenza ta' Giuseppe Sciuti ġewwa Zafferana. Jiena malli semmew li mal-ewwel għamilt hekk għaliex għax kien wieħed mill-artisti li l-iktar kien jimpressjonani għax kien jagħmel l-illustrations kbar, dekorazzjonijiet ta' swali, ta' teatri, knejjes, għandu aċċereali u taf jiena. It-teknika tiegħu kif kien jaħdimha kif kien jimpressjonani wkoll. Però kull artist għandu tiegħu, ġifieri daqsxejn diffiċli nista' ngħidlek dik minn dik. Grazzi Pawlu. Dak l-aħħar kliem li l-ispirazzjoni tista' tiġi anka minn faħma. Nirringrazzjak tal-ħin tiegħek u nawguralek ħafna aktar xogħol fil-qudiem. Nirringrazzjak u nirringrazzjakom il-koll tal-onorifiċenza kollha li mill-qalb. Dik kienet taħdita ma' Pawlu Camilleri Kawki, ir-rebbieħ tal-Unur għall-Wirt Artistiku fl-edizzjoni ta' Premju għall-Arti 2025. Grazzi wkoll il-Bażilika tal-Arb li qegħdin fiha. U b'dak it-tokki ngħidilkom grazzi.